Għas-Sindku tar-Rabat Għawdex, l-avukat Samuel Azzopardi ma kienx biżżejjed li reġa' nħatar sindku wara li saq xurban u rrifjuta li joqgħod tal-test tan-nifs. Dan għaliex talab lill-Qorti Għawdex biex minkejja din il-ħtija f'każ fejn seta' weġġaw in-nies tinħafirlu sospensjoni tal-liċenzja, sospensjoni ta' 6 xhur. Tarif esklusiv ippubblikat fil-Gazzetta Kulħadd jgħid kif imkejjen fil-Korp tal-Pulizija konfermaw kif l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Pulizija opponew b'mod mill-iktar b'saħħtu għal din it-talba u l-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud ġaħdet din it-talba. Samuel Azzopardi spiċċa fl-aħbarijiet wara li nhar l-14 ta' Ġunju nsab ħati li prova jsuq jew kellu kontroll ta' vettura f'post pubbliku meta ma kienx f'kundizzjoni li jsuq u dan minħabba l-konsum ta' xorb. Ar minn hekk huwa rrifjuta li jagħti l-kampjun tan-nifs mingħajr raġuni valida. Samuel Azzopardi kien irriżenja minn sindku baqa' jokkupa l-kariga ta' kunsillier. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista kien qal li dan huwa sinjal ta' serjetà. Iżda mbagħad kien żvelat li din ma kienet xejn għajr daħka fil-wiċċ għaliex Samuel Azzopardi baqa' jkun innominat f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq il-Kumitat tar-Reġuni tal-Unjoni Ewropea. Azzopardi reġa' sar sindku mill-ġdid minkejja sejbin tal-ħtija ta' dawn iż-żewġ reati serji li għalihom kien ikkundannat multa ta' 2,000 euro u sospensjoni tal-liċenzja għal perjodu ta' 6 xhur. Il-Gazzetta Kulħadd żvelat li l-avukat Samuel Azzopardi talab bil-miktub lill-qorti biex taħfirlu sospensjoni tal-liċenzja tas-sewqan l-għada tas-sentenza. Ir-raġunijiet li ġab għal din it-talba kienu fost oħrajn biex ikun jista' jlaħaq jiġbor it-tfal għax għandu impenji regolari mal-Kunsill u diversi għaqdiet tal-futbol. Il-menta fost oħrajn li ma jistax ilaħħaq bl-iskariġ bejn Malta u Għawdex u li b'tal-linja ma jistax jinqeda tajjeb biżejjed. Waqal ukoll li l-każ tiegħu ma kienx każ ta' persuna li għandha problema ta' alkoħol iżda każ uniku ta' xi ħadd li kienet jissoċjalizza waqtitx. Qal ukoll li huwa ma kienx se jappella mis-sentenza u li ħallas il-multa imposta. Fir-risposta tiegħu l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali oppona għat-talba u rimarka li saret ġurnata biss wara l-instab ħati ta' reati serji ħafna. Dan għax is-sewqan taħt l-influwenza tax-xorb jista' faċilment iwassal għal konsegwenzi ferm traġiċi mhux biss għal persuna li tkun abbużat bid-drink żejjed, iżda wkoll għal terzi persuni innoċenti li jkunu qed jużaw it-triq għall-affarijiet tagħhom, qal l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Raġunijiet simili tawhom il-Pulizija. Intant f'dan il-każ ħafna baqgħu ma femux kif jiġri b'mod normali, il-protagonista l-każ reġa' ngħata l-kariga li kellu mal-mument li l-qorti kkonfermat li kiser il-liġi.